Morru, għax is-sħaħar ta' ħajjitna illum ma jistawx. Imma għada jkunu stempħu, għada jdewquna mill-ħolma tal-lum u għada ma nibżawx unsiru frifet. Dawn huma ftit versi minn poezija ta' Dorim Mikallef, il-poezija jisima Mir-Renju tas-Saħħara. Huma versi msaħħra li fihom ħafna tama wkoll. Proprju bħal-poezija. Merħba sinjuri għat-ċerimonja tal-premjazzjoni tal-Konkors Nazzjonali tal-Poezija Dorim Mikallef 2021 imtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Wara sena online erġajna qegħdin flimkien f'sala waħda. Din hija t-tielet edizzjoni ta' dan il-konkors li jippremja l-aħjar tliet poeziji bil-Malti li jiġu sottomessi kull sena. Fiftitħin se nkun qed inħabbar il-poeti rebbieħa li se jkunu qed jaqraw ukoll xi poeżiji minn tagħhom. Apparti l-poeżija rebbieħa wkoll. Iżda nixtieq issa billi nintroduċi l-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, Mark Camilleri, għal kelmtejn tal-ftuħ. Mela, il-premju Dorim Mikallef huwa l-iktar premju prestiġjuż tal-poeżija Maltija wasal fit-tielet edizzjoni tiegħu. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb laqa' l-applikazzjonijiet li mbagħad ġew evalwati minn ġurija indipendenti maħtura mill-Kunsill bejn Ġunju u Awwissu li għadda. Għal dan il-ġieħ hemm allakat fond ta' 1150 maqsum bejn it-tliet rebbieħa. Din is-sena kellna 50 sottomissjoni eliġibbli li kollha ssottomettew il-poeżija tagħhom b'mod anonimu ħalijek niżguraw l-iktar proċess trasparenti u ġust possibbli. Numru sabiħ ħafna meta wieħed iqis kemm hawn min jaħseb li l-poeżija mhux letteratura tal-massa u l-kredu popolari li l-poeżija ma tbiegħx. Huwa ta' soddisfazzjon ukoll li kien hemm parteċipazzjoni żagħżugħa imdaqsa din id-darba u dan huwa xhieda li l-letteratura hija ħajja forsi aktar milli naħsbu jew nimmaġinaw. It-temi kienu varji u jirriflettu ħajja kontemporanja Maltija u dak kollu li joqgħodna jew idejjaqna. Palma kitbet Dorim Mikallef innifisha, m'hemmx tama li nista' wassallek ruħi jekk mhux bil-pinna tiżella blinka ta' dmuħ magħsur minn qalbi kibja wara l-bib inħabbatlek. Prosit li rebbieħa u li kull min oġbu joħsem dan il-konkors. Nispera li min ma rebaħx ma jaqtax qalbu u jerġa' jipprova s-sena li jmiss. Grazzi l-ġudikaturi tax-xogħol tagħhom biex jażlu rebbieħa, il-missjoni tiegħi bħala kap eżekuttiv ħa tkun illi fis-snin li ġejjin nibqgħu insaqqu u nxettlu dan il-konkors u narawh jikber aktar. Grazzi. U biex inkompli ma' dak li qal iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, il-Konkors Nazzjonali tal-Poezija Dorim Mikallef huwa l-iktar konkors prestiġjuż tal-poezija bil-Malti imwaqqaf bilan li jaċċentwa u jinkoraġġixxi wkoll l-attività poetika f'Malta b'mod ġenerali. Din is-sena l-aġġudikanti kienu Dr. Josette Attart, il-Profs Carmel Borċ u Karl Schembri u minn hawn irringrazzjawhom ħafna tax-xogħol tagħhom fl-evalwazzjoni tal-poeżiji kollha li rċevejna. Tajjeb ngħidu wkoll li l-konkors jittella ta' kull sena u din hija t-tieni sena li l-Konkors Nazzjonali tal-Poeżija iġor l-isem Dorim Mikallef sabiex jiċċelebra l-kidba li għadha qawwija u ħajja sal-lum ta' din il-poetessa importanti, attiva minn żmien il-moviment Għawmin Letterarju. Qabel ma ngħaddu issa tħabbira tar-rebbieħa nixtieq nilqa' fostna lill-poetessa rebbieħa tal-konkors tas-sena l-oħra Klara Vassallo sabiex taqra xi poeżiji li ħejjiet għalina l-lejla. U flimkien ma' Klara se jkunu qed jaqraw ukoll li għandna l-lul Nadja Mifsud u Kenneth Ċikluna. Fidejk, Klara. Ma
Versi, Dorin Mikallef. Ħalli l-ruħ titkellem waħda, ħaj jiskot il-bahar, ħaj jeħda l-riħ, ħaj tikbes il-xemx fuq ramel imdieb, ħaj joħlom il-qamar fuq ġnien il-erf. Er jaruh il-bniedem bħal dilja mnezza, sabiħa fuq eruqa, ħalli tiġġerra ħilsa fl-spazji eterni tal-infinit u tibqa. Dokumentazzjoni tal-minuti jimnikra fik. Nofs il-lejl, tektik, nifsijiet skaduti il-kwarta sekondi għajjena għajjejtom ġili jaqbżu tnejn. Fu-nofs, forsi niddendel miegħek, jew fik. Fu-nofs u żewġ minuti immiss il-feriti li ħallejt li jint nadurhom għax baqgħu fija żjed mill-li bqajt int. Issija neqsin kwart, forsi issa ninħabbu ma' skiet, skiet iswed mal-kliem li jeb kollox jib. Kollox. Issija u żewġ minuti qisu tiegħek daddel ifakkarni fik, ikkalibrat, inkubat, ikkundannat. Issija u tliet minuti bija. Vizzju ikrah int, hekk kont, hekk int, hekk tibqa'. Fis-sija 11 il-minuta nibla l-pirm li tismek, żolp idem nifga jieħlu hemm, il-bżieq opak virulenti u miżbul jiżżerżaq ma' geddumi, l-istess bħal meta mort fejn ħatni u biestni u tomtok ħaj. F'ħalqi, is-satejn neqsin 20, għad infinitum. Fis-satejn inwerżaq fl-imħadda, jew mingħajra, jew taħta, jew malqa fiha. Fis-satejn u minuta inżaqżaq meta naqbad l-imqass u naqta l-karti fi qlub żgħar, niżvinhom. Fis-satejn u kwart jien nafek, nafni, nafni jien, taf int li nixtieq nbuslek kitfejk ġu nħajk li qatt ma tfasslu. Fis-satejn u nofs leħnek idur fl-aħħar żbalji tiegħi. Fl-intriċċi tagħna jew dak li ħloqtilna. Fis-satejn u nofs minuta se tispiċċa fix-xejn. Dal-waqt nispiċċa, nispiċċaw m'għamda midwejjaq. Is-satejn u nofsu ħamsa. Minn għalija li kien hawn iskiet sakemm kien hawn iskiet. It-twerżieqa tiegħek staġnata fil-ħajt. It-tlieta neqsin 20, idejk ġabu skiet u dlam jgħajjat miegħu. Kollox tiegħek kien. Sakemm ma kienx. Fi tlieta neqsin kwart se tispiċċa int biss tgħum fil-ma' ebban u tempestus hawn ġismi. Hawn jien. Fi tlieta neqsin tliet minuti biex iż-żarmaħ ta' duraħ tinkoxxaħ fi kliemek, kliemek sabiħ. Nixrob u nisker bih. Fi tlieta neqsin 10 ħalli ħsatejn oħra hawn kliemek biex inżarmaħ naduraħ ninkaxxaħ fija fik fina. Fi tlieta neqsin 7 minuti xejn ma naf minnek. Tiġi u titlaq, qisu qatt ma konna. Nibla l-pinno li tismek, Rozerem. Fit-tlieta neqsin 5 insoffok kieku nista bħal mommok tajt li kont tagħmel. It-tlieta neqsin 4 minuti oħra fadallek sa ma titmermer fitri. Tiġrix iżjed, m'hemmx għalfejn toqgħod iżjed. It-tlieta neqsin 3 minuti, 9, 7, 5, 3, 1. Fit-tlieta neqsin 2 minuti, għodni imma jien qatt mhux se nkun biżejjed numri. Fit-tlieta neqsin minuta 10 milligrammi, dejjem, żolpidem, Rozerem, rajtom? Jirrimaw il-prim li tismek, poezija li traqadni ismek, għanja li ġenninni ismek, xi darba kien tiegħi tiegħek tagħna ismek. Fit-tlieta ta' filgħodu jiġi jżurni l-ġenn ta' meta nkun ġo fik. Nintemm darba. Meta tibda tisma' n-nifs inaqqas qisu metronomu. Isir aktar diżut li misni tal-aħħar. Mermirni u dawwarni f'vinyl. Tippanikjax, ilna nafu. Se jkun hemm nies jili jistgħu jagħmluni mużika. Prepara 4,000 euro u biljett tal-imkien il-bot minn hawn. Hemm nies li se jdoqquni, ikantawni u hekk tkun tista' tibqa' tismani. Tiftakar? Għaddi kanzunetta li trid kanta. Meta mmut qabel immut tibkix u tpoġġix ħdejja. Tħares lejek, nofsni mejta, dejjem bl-istess ħwejjeġ immuffati u ġilda sfrakassata. Qabel immut, isqini xaba xorb, ħan isker tal-aħħar, jew tal-ewwel. Ħobni u meta nasal żomni, ħan nasal tard. Għax qasna firriċ neqret li l-nifsi fl-imħabba fix-xorb jew fil-baħar. Imbagħad, orbot id-darsa tal-aqal ma bieb u ġbida, ħallija tieħu magħha tweġibiet. Il-mewt se tiġi tistrieħ f'ġufi. Għallem il-bintek issa mhux iżjed bintna l-alfabet.
ħatkun taf il-ħsejjes kollha tal-mewt kif tispellini u ħalli għattik bil-ponnijiet fuq rasek. Ixrob sama mnifsejk jistorduha meta tbusa u ddilha l-ħin fuq imneħra. Neħismi minn kull poezija li ktibtuha ħbihom, temmhom miegħi, tisti dan il-ħadd u għajt il kulħadd jiġi jżurek id-dar. Aħbini, aqleb ir-ritratti tiegħi wiċċhom l-isfel, aħraq il-fjuri, aħb il-ħwejjeġ, ħithom f'gvert għalik u għat-tifla. Żomm li mħadda bir-rieħa tiegħi fiha, ifridni minn ġismi u sakkar il-kmamar u l-gwardarobbi u ħallihom hekk, magħluqin wiċċhom l-isfel. Nibqa' tiegħek biss. Nitlaq meta tridni int. Tinsinix imma meta tqum bix-xenqa li tibqa' fis-sodda, ftakar li int ukoll qed tmut bil-mod. Hemm laġin li tħobb fil-friġġ, l-art maħsula, l-ożor bojot notfa kollox les biex jitħalla jsir qiegħed ta' tliet xhur li jmiss. Tistenninix kull filgħaxija biex niġi mpoġġi ħdej saqajk imlieħ posti, binti, bajnejja f'għajnejha. U meta tibda tismani l-istess tliet minuti u nofsu tikka, ħallija, ħallija tibki għall-mama. Għajdilha li mhux se tarani iżjed u issemmilix friefet u għasafar għajdilha li l-mama mietet u mhux ġejja lura. U tgħidilix li se terġa' tarani meta tmut hi wkoll, tħallix tantiġipha mewta biex tiltaqa' mal-jien, ħallija tmissni u tarani kulur is-sema mdejjaq jistenna x-xita. U jekk issaqsik għalfejn, tgħidilha xejn, ibqa' hemm u ħallija tarak tibki. Għallima tisfen flok tibkini u ħallija tiġri tkantar wiena fil-ħaxix u fil-ramel u fil-baħar ħallija tisfen miegħi mhux bħali. Xom li li f'xara. Imbagħad insini, tajt il-ħadd qas funerali u kaxex tal-injam taf li dejqun il-klixejjiet. Orqod, anki meta ma tkunx tista, imla l-ispazji tiegħi b'ħafna platti sbieħ u mħadet u gwiret u paġni u aqbad il-kitarri kollha u skurdhom. Imbagħad ibla l-kordi kollha sama tifgħaj kollok twerżaqhom, twerżaq ismi, twerżaq jien. Tiftakar kemm il-darba għedlek li jien mhux il-poeżija u int mhux in-noti, u int tibqa' tinsisti u tinsisti u tinsisti u jien nibki u nibki u nibki u int tikkalmani b'ħossok u b'subajk. Hekk nintemm jien, bit fuq ġenbi u bit fuq pjanu. U meta kollox jistgħu l-kustilji dejja leħni n-noti. Orqod sa ma tinduna li xejn ma fadal minni u li xejn ma jifdal. Int, kelma li ma jafa ħadd. Il-kuluri li ma jeżistux, int, in-numru seba' darba oħra oħra, wieħed u 20 numru int, somma li mhijiex kapaċi insolvi, qatt titri f'banju ħalib qiegħed. Int, il-flokkijiet ta' barra ġewwa leħnek kif fatħaxken ma' ġembejja. Bik, tikber it-tentazzjoni li missek u nrossu f'dejja aktar u aktar flimkien u naqgħad subajja f'xulxin ma jmurx ifettilhom jaħarbu lejk. Int, kaxxa ta' Tupperware mburġata bl-emozzjonijiet tibqa' tħanxar il-varjazzjonijiet kollha tiegħek kant li naqrit u tnewwih. Nifs finit telf moment moħli int, li mħabba skarlata, sploduta f'miljun ta' xwixa safra. Għax meta titkellem, leħnek qisu bellus lela meta tmisni ġismek qisu kanzunetta minn Amerika. Isur klixe mifquqa I need you, like the flower needs the rain, palma xita għandha bżonn il-fjuri spiċċat bl-ebda pjanta x'issaqi. Xi darba kien hemm int rieħa ta' tnejn ta' dik it-kaxkira minn ġo s-sodda. Int skeletru mġewwaħ, il-kordi l-maqtuqa, B flat major, mbagħad C major u forsi A minor warajha. Int il-kruha ta' C sharp minor xi kultant ħossok diskordanti. Int, it-tlieta, Ruby Tuesday Blues, il-viola voċiferu u dejk inezzawni għarwina u ma nistħix għax idejk metronomu li tab-tab il-ħin fuq ir-rukkelli ta' dari. Bik, taħseb li tkun għaddizzija u ma tkunx. Imnifsejk bħal lejl opak, patfaq iħkalma ħaddejja biex niċċajtaw. Meta joħroġ minn ġaħal il-ossiġnu kollu f'dal pulmun joħroġ marbut miegħu, itappan il-mirja bħal ma jiġri f'xitwa marida. Wiċċi jinkesa bih u jibqa hekk miksi marit imtappan marbut bih. Ismek eterejali imma toma ta' mewt saturat. Issa nixtieq nisti dan il-lien, il-ken u l-Nadja.
mill-font ta' wiċċe kaħlani, lil Dorin, Nadja u Lien, par lil Ken Xikluna. Klim ħajkun klim Dorin Mikallef, mhux tiegħi. Irrid inkun waħdi biex nibki. Irrid inkun waħdi biex nibki u nistħajjel għajnejk ikellmuni bis-ser ħaddek. Allura tintefa' titkawweġ fuq is-sodda u żżomm sidrek bħalma kont iżżomm żaqqek bid-daħq. Tkellimna fuq hekk u ħabbejtek inkellmek bis-ser tal-għajnejn għax ħajjitna maġla ħafna u irrid nitarwen konni u inti taf u jgħidu bina. Jgħidu li ġibna l-ambulanza hemm mara li ġra xi ħaġa li mhux se nkunu d-dar u li fil-familja għandna l-mart. Il-bib inħabbatlek u nibża din qalbi tirtot kemm. Ma tistax dil-kilba tlebleb. Ejli l-bib magħluq. Hawn qegħdin, hawn. U tinkwieta bħal dejjem fuq kollox. Kaxkarni tul loqsma tad-dinja mnejn ġbart ħafna erf u ħafna sigriti u għajnejk sejb u jnemmu fanal ġewwa fija. Għax jekk ma tinkwetax ma tkunx int, ma ssibx kif tqatta' l-ħin fis-sodda wara attakk. U tbiddilt u mbagħad għedtlek u int iltqajtni. Wiċċek għaddis narah f'kull kantuniera u nibki rrid. Kif nista' qatt nieqaf inqimek? Ma rridx nieqaf. Forsi għax f'dak il-mument erħejt ftit u għaraft li jien kont sirt tikka iktar mara u sirt niflaħ. Rajtu jitbissem fil-ħolm mewġ tal-qieħ fil-qieħ ta' qalbi u fimt u għamilt dak li qalt li qalbi u l-fanali tal-ġenna ma ntfewx. Nistajlek terġa' timtet ma' ġenbi. Tiftakar kemm kont ngħidlek għala ma tibkix. Skoprejt li l-biki u l-uġieħ mhux ekwivalenti għal xulxin. U l-ikbar uġieħ ma jġibx miegħu bikiet. Għalli hemm linja ta' eredità li bdiet ta' Dorin li dawret subgħa magħha Nadja u ħallet u kitbet biha lien. U lissa qed iġġorr it-tarf tagħha int. U jien ma nafx kif se nġorr din l-eredità jew minn fejn nista' naħseb biex nibda. Dawn huma n-nisa li nħares lihom u nara poeżija. In-nisa li qisni sirt naf bla ma sirt naf in-nisa li fihom sibt lili. Forsi nista' billi nċarrat l-ikħal ta' dal-baħar u nsib ġo fih l-inventarji tal-mara li lili għalmitni nikteb. L-inventarji mimlijin klim li jena nibza miss ma jmux xi kantuniera minn dal-ktieb titgħawweġ titkawweġ fuq is-sodda u żżomm sidrek bħalma żammejtni miegħek meta d-dinja ħassejta kbira wisq. U min jaf kemm kbira did-dinja u kemm tkun ikbar u ikreħ kieku int ma kontx tiktibx tirranġa fiha. Kieku m'għallimtnix il-kelma rawwimt, kieku l-isti ta' klim sbieħ m'għandix u kieku ċertu vojt m'għamtelix. U sabiħ il-ħoss ta' klimek jien namra maż-żifna, jaqanqluni inibtu fija ċerta malinkonija. Xi drabi nkun ili wisq ma nisma' leħnek imma qisu fuq wiċċna stampata kelmtek u fija hemm biċċiet minnha tgħidilna inti wara lejla nbit u poeżija. Il-linka biss kemm xejn differenti. Tfakkarni fil-linka li jien tktibt lilek u wara ftit darrejt lili nikteb biha. U nixtieq nittama li kifet li jint nibqa nisplodi dil-lingwa mbagħad inżebbeġ il-biċċiet fuq dil-lingwa, fuq dil-linja u nikteb poeżija. Mbagħad il-lejl profond, mbagħad in-nifs profond, il-lejla maċ-ċafċifa tal-baħar opak, x'naqralek f'għajnejk. Sena qabel twelidtint u tliet ijiem wara li twelidna aħna, hemm m'għandniex li hi. U aħna u l-bnedmin kollha ġejna mix-xejn għal xejn biex immorru fix-xejn. Min jaf fejn se tmur dil-linja wara li aħna nsiru x-xejn. U min jaf f'min se tkompli dil-linja wara li aħna l-ewwel darba norqdu lejl sħiħ.
Allura, dakinhar l-immut f'idejk, tistaqsix kuluri l-ħarifa. Dakinhar se jisbaħ sema konfondut u sema jfittex leħnek, iċ smajn ix-xunnu qasta. Għal dakinhar l-immut f'idejk jinktibt. Uża jdejk biex iċċarretni u ż-żarmani u waqt li ż-żarmani għadura s-saqajn ħafja u traumatizzati. Il-preżenza tiegħi se titħaklek minn kullimkien imma l-aktar, l-aktar mill-baħar meta tkun qed todos waħdek f'bajja titqammar u tħobb il-ġismek stess, qasra. Imbagħad, forsi nieħdu mill-verb nibtet, nibtet poeżija, nibtet poetessi, nibtet jien, nibtet hawn. Meta nstemet tibki minn Alla, Alla nqeda biha biex immur kontra kelmtu jibda jemmen fir-reinkarnazzjoni. Jien x'jien nittama' l-kontinwazzjoni ta' intom li jien il-kontinwazzjoni ta' intom li meta norqod ma norqodx bit-tliet ġabriet ma' rasi, nkun assorbejt biżejjed poeżija biex dil-linja ma tinqatax. U li meta xi darba il-linja ereditarja ma tinqatx għada ma tibqa' titwal u titwal u titwal sa minn fuq is-snin ikun għaddew il-karti tiegħi tkunu mermirtuhom. U l-affarijiet li kelli kuraġġ nikteb fuqhom ħabba fikhom se jkun kiteb fuqhom ħaddieħor waħjar minni. Dakinhar se jisbaħ sema kliem għall-aħħar darba minn fommi. Jien se nintemm b'dakinhar u billum b'dil poeżija tippenetra lill-ġismi bħat pinġija li nixtieq li għandi eżatt taħt sidri tal-lemin. Irridixxenti. Hekk din-linja, hekk il-poeżija, hekk intom poeti. U niftakru jew niftakar meta jkollok lejn minn tħares. Grazzi. Sunu ċali, għaxet nixieħu, kalla ma narax. Mela, grazzi ħafna Klara u Lien u Ken u Nadja. U għal-pjaċir tijaj li nħabbar un laqqakom ma tlit poeti rebbiħa tal-konkors ta' din is-sena li ġew mistidna jippreparaw xi poeziji u kol minn tagħhom jew dawk għal-album u fostom il-poeziji rebbiħa. Fit-tielet post, il-poezija Ħawala. Miktuba minn Jonathan Balzan. L-ġudikanti ikkummentaw fuq il-kitba ta' din il-poezija bħala waħda qawwija li tempatizza u tina lemħa ta' dak li għaddi minnu ir-refuġjat li jaqsam bil-baħar għal ħajja aħjar. Immaġni u metafori b'saħħithom u referenzi bibliċi li jdaħluna fil-vjaġġ li ħafna drabi huwa fatali. Nistieden lil Jonathan Balzan jiġbor iċ-ċertifikat u l-premju tijaw u forsi anki ħallinna ftit kummenti fuq xi jfisser dan il-premju għalih. Etħabban daqxej għalbex. Ma konċ qed nistenni għadi jiġifieri. Is-sena l-oħra konti klassifikajt mal-ewwel 10 poeżiji tiegħi. Vera ma stennejtix din il-ħaġa nafx livell ikun hawn f'dan il-konkors. Hija soddisfazzjon doppju għalija għax dis-sena għadni kif ħriġt ir-raba' ktieb tiegħi wkoll, għadha speċi nista' naqgħodhom it-tnejn flimkien daw l-affarijiet. U din il-poeżija titkellem minn esperjenza li qed ngħaddi minn nisa wkoll fuq ix-xogħol tiegħi ġdid li qed nagħmel. Fejn għandi daqsxejn kuntatt fejn dak li jidħol ma' immigrazzjoni u dak kollu li għaddu minnu dawn in-nies li għamlu vjaġġi ta' diffikultajiet kbar u ma xi ħabtu wiċċhom magħhom. U proprju ġejt ispirat minn dak kollu li jgħaddu dawn in-nies. Ninsab daqsxejn bla kliem onestament, ġifieri jiena runner ukoll, qalbi s-soltu ma tħabbax daqshekk waqt li nkun qed intellaq, ġifieri hemm dorri bħard li jtwolja. Nirringrazzjawkom ħafna, grazzi l-kumitat organizzattiv u l-daw kollha li ħadu sehem. U bħalma dejjem ngħid ukoll jiena u semmet ukoll mhux bil-fors
li tirbaħ mal tipparteċipa din esperjenza ħajn ukoll fit-tlielaq tiegħi hija diġà xi ħaġa kbira u ta' soddisfazzjon. Skużawni madni eċitat. Grazzi ħafna. Fit-tieni post il-poeżija mas-sikta tal-ħarifa, miktuba minn Ritjan Frendo. Fil-konkors tal-2019, Ritjan Frendo rċeviet it-tielet premju bil-poeżija tagħha Preludju Mħarbat. L-adġudikanti ddeskrivew il-poeżija tagħha bħala waħda b'saħħitha u oriġinali biex bijat meħuda mill-istaġun tal-ħarifa li jesprimu l-għada tar-ruħ tal-poeta. U nistieden issa lil Ritjan tiġbor ċertifikat u l-premju u tgħidilna wkoll xi ħaġa li tixtieq. Jien ukoll ma niġriqat immandi qalbi bħalissa tħabbad ħafna, ukoll ma stennejtiex din il-ħaġa, dil-poeżija kienet ilha miktuba xi sentejn għax il-ħarifa tispirani ħafna, u dan l-aħħar qed ħanerġa' noħossem kif qatt inti wkoll sentejn ilu ġejt it-tielet post bil-poeżija Preludju Mħarbat, u qed ħanerġa' noħossem din is-sena wkoll bil-poeżija tiegħi s-sikta tal-ħarifa. Komplejt nżid magħha, komplejt naqra wkoll iktar poeżiji ta' Doreen Mikallef u wasalt hawnhekk ukoll. Grazzi ħafna. Thank you. L-adġudikanti iddeskrivew il-poeżija rebbieħa tal-Konkors Nazzjonali tal-Ktieb 2021 bħala poeżija b'saħħitha li tiġbor in-niket ta' traġedja mal-vojt li jibqa' wara, b'lingwaġġ ċar, dirett u personali. Il-mewt hija dejjem l-ikbar misteru, iżda meta tintemm ħessrem ħajjet it-tfal, il-vojt huwa dejjem akbar. U dil-poeżija toħroġ dan il-vojt b'mod mill-iktar qawwi. Din hija il-poeżija Submersi Fili tal-poeta Carmen Scicluna. Carmen Scicluna huwa wkoll awtur tal-ġabra ta' poeżiji L-ambjent li qeridna li hija waħda mill-ġabriet finalisti għal Premju Nazzjonali tal-Ktieb 2021. B'xorti ħażina Carmel ma setax ikun magħna lejla fis-sala u nittama' li hija tjarana u għalhekk minn hawn nifirħulu ħafna tar-rebħa tiegħu. Ħanaqralkom il-poeżija rebbieħa jiena. Ma fadalx wis xi ngħid, l-atfal bdew jerqu. Kont hemm u rajt il-bżiżaq fuq il-baħar. Kienu bosta l-profeti li ħabrunna mewċ qalil se jobrom, qalmu iż-żgħar jomu. L-aqwa ġenituri ma jsibux tarf dan l-ilma. Għax kont hemm kont naf ġenitur ifmuni. Issa l-uliet niżlu taħt l-ilma mqalleb, inutli nibqgħu fuq il-font intambru. Kondoljanzi il dawn l-ommijiet bl-aħtija. Kondoljanzi il kull missier li ma tallimx, is-sinjali tal-illa ta' traġedja ta' forza akbar minna u ħażina li kienet ilha riesqa f'dawn l-inħawi. Jonqos nimmur f'kamrita, nitfi l-lampa. Il-kutri bojot li saħnuha nitwi. Niġbor ġo borża kbira il-ġugarelli. Flogbinti impinġi stampa bil-wien jajtu. Proset Carmel. U nerġa mill-ġdid ngħid proset apparti lil Carmel, lil Ritjen u lil Jonathan tal-kitbiet tagħhom u lill-parteċipanti kollha tal-konkors. Grazzi lilkom li inaqattu magħna l-din iċ-ċerimonja ta' premjazzjoni u minn hawn nixtieq nieħu l-opportunità biex inħeġġet lill-kittieba kollha mhux biss dawk li qegħdin magħna hawnhekk imma anke oħrajn. Biex jekk jiktbu l-poeżija jew jaspiraw li jiktbu poeżija jikkonkorru wkoll is-sena d-dieħla meta jerġa' jinfetaħ dan il-kors nazzjonali tal-poeżija.
U ekko sanna għalleluq ta' din is-serata, grazzi ħafna tal-li kontu magħna l-lejla u nifirħu lil dawn it-tliet poeti rebbieħa tagħna morru ċċelebraw ftit il-lejla u nawguralkom il-komplement tal-lejla t-tajba. Grazzi.